Filwaqt li l-isfond tal-konferenza tal-aħbarijiet f'Kastilja kien jaqra surplus għan-nies, l-aħħar studji li saru dwar qasam tal-kostruzzjoni jindikaw li l-prezz ta' appartament medju żdied b'24% f'temp ta' sena, li jfisser li aktar Maltin fuq paga medja qed isibuha diffiċli biex jixtru l-proprjetà u jispiċċaw fis-suq tal-kerab kirjiet għoljin għall-aħħar. Mistoqsi minn Net News dwar kemm dak li slogan jistona ma' din ir-realtà tan-nies, Joseph Muscat wieġeb li 80% huma sidin ta' darhom u dawn se jissarbu f'investiment għall-ulied meta dawn imutu biex bekk injora kompletament ir-realtajiet ta' diversi koppji żgħażagħ u individwi li jridu jixtru proprjetà. Muscat qal ukoll li kulħadd jitkellem dwar prezzijiet orħos fil-proprjetà sakemm jixtri, imbagħad jibda jitlob għad-doppju. Surplus għan-nies fl-ħamel aħħar komfort ħajat il dawn in-nies għax dawn mhuwiex neċessarjament nies li huma fil-bżonn imma li spiċċaw out of the property letter u ħajspiċċaw fis-suq tal-kera bil-konsegwenzi l-suq tal-kera nafu kif inhu. Il-punt milli minnu rridu nitilqu huwa li 80% tal-Maltin huma property owners. Allura meta tgħid li il-prezz tal-proprjetà ola, qed tgħid li għal 80% tal-Maltin u l-awċin li investew matul ħajjithom ifisser li għandhom aktar ġid f'idejhom. Dik hija minn hemmhekk iridu nibdew, alla ħares ma nibdewx minn hemm, jiġifieri min illum il-ġurnata għandu proprjetà li hija tiegħu, dik il-proprjetà żiedet fil-valur b'mod awtomatiku u li għandhom aktar valur. Kulħadd jippriedka favur prezzijiet orħos tal-proprjetà sakemm ma jixtri l-proprjetà. Mbagħad l-għada li jixtri l-proprjetà u jiġi biex jibieħha jitlob id-doppju tal-prezz. Fil-konferenza tal-aħbarijiet f'Kastilja, il-Prim-Ministru flimkien mal-Ministru tal-Finanzi Edward Cicluna ftaħru ħafna fuq is-surplus iżda njoraw diversi realtajiet tan-nies. Jirriżulta li minn surplus ta' 250 miljun euro, 191 miljun euro kienu ġejjin mill-programm tal-beħ ta' ċittadinanza. F'termini ta' persentaġġ l-IIP ammontat għal 76% tas surplus dikjarat. F'istqarrija l-kellim tal-Oppożizzjoni għall-Finanzi Mario De Marco qal li filwaqt li l-Oppożizzjoni tieħu nota ta' ċifri pubblikati mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika, min-naħa l-oħra tinnota li minkejja tkabbir ekonomiku sostnut, il-bilanċ fiskali għadu jistrieħ b'mod qawwi fuq il-beħ ta' ċittadinanza. Dan ifisser li meta jitneħħa dħul ta' darba mill-iskema, il-bilanċ u ta' 0.5% tal-prodott domestiku gross. L-istqarrija tkompli li s-surplus irreġistrat fl-2018 naqas b'186 miljun minn dak li kien tħabbar sena ilu mill-Ministru Edward Cicluna għall-2017, li ma' ċifra ta' surplus tnaqset b'50 miljun aktar tard matul is-sena li għaddiet. Il-Partit Nazzjonalista jkompli li ċifri qajmu tħassib dwar is-sostenibilità tal-finanzi u d-dipendenza tagħhom fuq dħul ta' darba. Is-surplus mhux qed ikun rifless fi kwalità ta' ħajja aħjar għall maġġoranza tal-Maltin, l-aktar dawk bidħul baxx u medju li qed ibatu biex ilaħqu mal-ispejjeż. Jidher ċar li l-ekonomija qed tikber għas-spejjeż tal-ħaddiema u l-pensjonanti u mhux għall-benefiċċju tagħhom.